Għadda l-istadju ta' t-tieni qari l-abbozz ta' liġi dwar ir-reġistrazzjoni u l-ħruġ ta' warrants lill-interpreti tal-lingwa tas-sinjali. Fil-Parlament il-Ministru għall-Inklużjoni Ġulja Farrugia qalet li l-liġi se tkompli tejjeb bil-ħajja ta' faxxa sostanzjali ta' persuni b'diżabilità. Sostniet li għal budget tal-2026 il-Gvern alloka fond ta' 69 miljun euro. Laqgħet b'sodisfazzjoni żieda fil-budget għal dan is-settur iżda saħqet li t-titjib fil-ħajja ta' persuni neqsin mis-smigħ mhux biss bl-inċentivi fiskali. Din il-liġi se jiġi stabilit reġistru għal dawn il-professjonisti, warrant professjonali li jikkonferma l-kompetenza tal-professjonisti, se jiġi żgurat livell uniformi tas-servizz li jingħata u se tiġi offruta protezzjoni legali għal professjonisti u utenti tas-servizz. Dan kollu se jiġi regolat minn kunsill magħmul minn professjonisti t-esperjenza u b'warrant. Id-deputat tal-Oppożizzjoni Grazzi Legalia qalet li tixtieq tara aktar interpreti fil-Parlament biex anka persuni bin-nuqqas ta' smigħ ikollhom aċċess għad diskussjonijiet li jsiru fil-Kamra. Hija laqgħet din il-liġi u qalet li din il-ħidma dwar dan il-qasam mhix partiġjana, qalet li din il-liġi importanti ħafna għal persuni b'diżabilità għax permezz tagħha qed jiġi żgurat servizz ta' kwalità u bi standard għoli.